Fl-isptar Monte Carmeli għadha qed tiddomina sitwazzjoni ta' abbandun b'ritratti li waslu għand il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News juru diversi pazjenti abbandonati fis-sodod tagħhom b'nuqqas ta' staff biex jieħu ħsiebhom. Anke l-faċilitajiet li jużaw dawn il-pazjenti huma perikolużi jew mhux deċenti. Ritratt minnhom juri fost oħrajn kamra tal-banju fejn anke l-madum tal-ħajt huwa nieqes wara li dan inqala mill-ħajt u baqa' ma ġiex mibdul. Il-pazjenti huma neqsin mill-aktar faċilitajiet bażiċi, tant li ritratti oħra juru li l-pazjenti kienu sfurzati jonxru l-ħwejjeġ tagħhom mal-ħadid tal-ħġieġ tat-twieqi għaliex ma kellhomx għażla oħra. Dawk li jingħataw kura fl-Isptar Monte Carmeli ilhom għall-aħħar snin għaddejjin minn dawn is-sitwazzjonijiet minkejja wedjiet li dan l-isptar se jsirlu xogħol strutturali maġġuri. Iżda biex isir dan it-tmexxija tal-isptar ordnat lil numru ta' ħaddiema biex jagħmlu wkoll xogħol ta' manutenzjoni jew ta' kostruzzjoni minkejja li dan ma kienx stipulat fil-kuntratt tagħhom. Dan wassal għal direttivi li nħarġu mill-General Workers Union li tirrappreżenta madwar 40 impjegat affettwati u li fost l-oħrajn kienu ordnati biex ma jagħmlux xogħol ieħor ħlief dak imniżżel fil-kuntratt tagħhom sakemm ma jitħallsux iż-żejjed tiegħu. Iżda Net News huwa infurmat illi malli bdew id-diskussjonijiet minflok ingħataw allowances tax-xogħol żejjed li kienu qed jagħmlu, it-tmexxija tal-Isptar Monte Carmeli ordnat li dawn il-ħaddiema biex jagħmlu biss ix-xogħol kif inhuwa stipulat fil-kuntratt. Is-sitwazzjoni baqgħet prekarja minkejja li d-direttivi ħarġu f'Awwissu, tant li l-General Workers Union għal ħamis seħħet konferenza stampa dwar dik li sejħet bħala sitwazzjoni prekarja fl-Isptar Monte Carmeli.